Alfred Ketkuti ta' 42 sena minn Birzebbuġa missier ta' tifel ta' 4 snin instab mejjed ftit metri l-bogħod mill-alqa tiegħu f'ċirkostanzi li l-pulizija qatt trid tistabbilixxi. Minn informazzjoni li kiseb One News minn fuq il-post jirriżulta li Ketkuti kien ilu minn filgħodu jipprattika d-delizzju tiegħu tal-kaċċa fl-alqa tal-familja. Jidher li għall-ħabta tas-6 ta' filgħaxija x'in kien selura d-dar għal xi raġuni li qatt trid tiġi stabbilita, is-senter tiegħu ħaffuċ il-vittma bil-konsegwenza il-limit fuq il-post. Kien raġel li għandu qalqa fil-viċini li sab il-Ketkuti mixħut mal-art bejn ċintu l-karozza tiegħu illi kienet ipparkjata ftit il-bogħod. Il-vittma kien jaħdem mal-arriva u kien iħobb qatt tal-ħin liberu jipprattika d-delizzju tal-kaċċa. Minnu fih waslu fuq il-post il-Pulizija tal-Mowbajl u tad-Dipartiment tal-Investigazzjoni Kriminali waqt li l-Maġistrat tal-Assa Audrey De Micoli ħatret diversi esperti biex jassistuha fl-inkjesta.